Simon, jien rajt żvilupp kbir. To the point li at this point, issa, jumej qabel elezzjoni, jiena nemmen li huwa l-bniedem li jista' jieħu l-ħatra f'idejh, li huwa kapaċi ħafna. Simon naraħ bħala bniedem onest ħafna. L-integrità qiegħda hemm, trasparenza ċara. Fl-isfera internazzjonali, u nitkellem ma' ħafna nies barranin, ir-reputazzjoni tagħna soffrit ħafna. Ħafna u għalhekk qiegħed hawnhekk jien nħobb nitkellem fuq livell open. M'hemmx labor. Let's be honest. Aħna soffrejna biha dil-biċċa xogħol, soffrejna u qatt irridu nsofru ħafna jekk nibqgħu sejrin hekk. Issa, fil-kuntest tal-kbir, decision taker soffrejna, jekk aħna mmorru lejn l-elezzjoni u aħna bħala poplu nerġgħu nivvotaw il-Partit Laburista, aħna qed ngħidu d-dinja li aħna fuq livell nazzjonali qed naċċettaw di sitwazzjoni.